fil-waqt nixtieq il-lejli tajb, kontu ħud gost u fejn tħobb il-qalb jimxu r-riġlej, mhux xi ħaġa hekk. Kemm darrejtni ħażini biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġġieri għajn ta' ferħ. Nħossom qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhux imħabba li għandi għalik għada x-xemx mhux tila tur is-seb. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Kont moħħi lejl u nar m'hemmx lifek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija li qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Ma rridx tinsa wedid nerġa' ntennilek lilek irrid. Int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin ersa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Kont ħlobtu qod mitluħ l-imħaddam lejk bidmuħ finni keddejt nirtod għax rajtek sejra l-bogħod. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Din qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Thank you very much, grazzi sinjuri. Komplu ħdu gost.